Il-Kummissarju tal-Ġustizzja Vera Jourova mistennija tasal f'pajjiżna il-ġimgħa tal-ġimgħa d-dieħla biex tiltaqa' ma' Ministri Maltin kif ukoll uffiċjali tal-Ġustizzja. Żvelat dan l-EU Observer li ddikjarat li din iż-żjara bħala parti minn dik li qed tissejjaħ bħala missjoni sensittiva qed issir fl-isfond tal-investigazzjoni dwar l-qtil tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia. Waqt konferenza tal-aħbarijiet fi Brussell, Jourova referiet għal dawk li sejħitilhom bħala allegazzjonijiet ta' korruzzjoni fl-ogħla livell tal-Gżira Maltija fejn kemm uffiċjali tal-Unjoni Ewropea kif ukoll membri parlamentari Ewropej issuma involuti biex jaraw li ssir ġustizzja. Irrid nara fiex waslu l-investigazzjonijiet dwar qtil tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia, iddikjarat il-Kummissarju Jourova lill-ġurnalisti. Din iż-żjara qed issir ukoll wara żjara oħra din id-darba minn grupp parlamentari tal-Parlament Ewropew li f'rapporti li ħejjew dwar Malta ddikjaraw li huma mħassba serjament dwar l-indipendenza tal-Korp tal-Pulizija u l-ħasil ta' flus fuq livell internazzjonali. Pajjiżna fost oħrajn għadu ma implementax riżoluzzjoni tal-Unjoni Ewropea dwar l-ħasil tal-flus b'dan in-nuqqas li mistenni jwassal għal proċedura ta' azzjoni kontra Malta. Fil-fatt dan nuqqas se jkun fost il-kwistjonijiet li Jourova mistennija tindirizza f'diskussjonijiet mal-awtoritajiet Maltin, kif ukoll il-bżonn li l-Financial Intelligence Analysis Unit issaħħaħ il-mekkaniżmu tagħha kontra l-ħasil tal-flus.